In-nies jafu li qed naħdmu biex ikollna istituzzjonijiet serji u indipendenti li jagħtu ġustizzja. Kien dan il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela tnejn filgħaxija fil-Parlament meta tkellem dwar il-kwistjoni tan-nuqqas taqbil dwar min se jinħatar Kummissarju għal ħarsien tal-Standards fil-ħajja pubblika u Ombudsman. Il-ġimgħa li għaddiet il-Prim Ministru ressaq żewġ mozzjonijiet biex l-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi jinħatar bħala Kummissarju għal ħarsien tal-Standards fil-ħajja pubblika u l-eks Imħallef Joseph Zamit kien jinħatar Ombudsman. U għasaħaq li dawn l-ismijiet joffru neutralità u imparzjalità b'differenza għal dak li ressa il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Fi kliem il-Prim Ministru il-kap tal-Oppożizzjoni jinteressaħ biss minn dak li jista' jinterpreta bħala rebħa politika. Rajt fil-kap tal-Oppożizzjoni dakinhar li għatem jirrenja l-istess sens ta' arroganza li konna naraw imexxi lil dan il-pajjiż qabel l-2013. Ta' jew li ngħidu aħna jew xejn. Il-Prim Ministru spjega li l-kap tal-Oppożizzjoni kien lest jaċċetta dawn iż-żewġ ismijiet, iżda qallu li l-preferenza tiegħu kienet li dawn it-tnejn jokkupaw il-kargi inversi tal-mod kif proponihom hu. U jien nifhmu lillum il-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jgħid mhux vera għaliex sħabu internament għalulu li jekk isiru jafu li verament kien aċċetta din il-pożizzjoni, allura l-pożizzjoni tiegħu fil-kariga hija perikolata. Il-Prim Ministru spjega li wara dak l-inkontru il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' qallu l-istess kliem fl-10 ta' Novembru fil-Parlament, jiġifieri li lest jgħix b'dawn iż-żewġ karigi. Iżda satejn biss wara bil-kidba qallu li lest li jaċċetta li Azzopardi jokkupa l-kariga ta' Ombudsman u Mekkien jokkupa l-kariga ta' Kummissarju għal ħarsien tal-Standards fil-ħajja pubblika. Il-Prim Ministru saħaq li hu se jibqa' konsistenti u fakkar li l-kap tal-Oppożizzjoni li mal-predeċessur tiegħu l-affarijiet kienu differenti meta kien ikkonsulta miegħu dwar il-kariga ta' Prim Imħallef. Minkejja li sa dakinhar dwar din il-kariga ma kienx meħtieġ illi jkun hemm iż-żewġ terzi xorta waħda għażilt illi nfittex il-kunsens u dan il-kunsens sibtu mal-predeċessur tiegħek għaliex ressaqt il-qudiem isem ta' persuna integra, serja u idonea. Fil-Parlament il-Prim Ministru saħaq li meta niġu għal dawn il-ħatriet l-establishment tal-Partit Nazzjonalista ikun irid jibqa' jimmanipula l-karigi biex jibqa' fil-kontroll. B'differenza, Gvern Laburista jemmen li jridu jiġu mħadma minn nies li jkunu kapaċi jħadmu l-qafas tal-liġi ta' pajjiżna b'mod ġust. Għaldastant fi sfond ta' oppożizzjoni kapriċċuża se titħaddem emenda biex dawn l-uffiċċji ma jibqgħux vojta. L-emenda li se nkunu qegħdin irresqu il-qudiem se tkun propju immodellata fuq dik il-linja nifhem li forsi Simon Busuttil meta ressaq il-qudiem dik l-emenda kien qed jittama li fl-2017 kien se jkun Prim Ministru tal-pajjiż ma ġarax hekk iżda l-emenda li kien ippropona dakinhar qed hemmhekk bl-iswed fuq l-abjad. U allura, Sur President, dak li għandu jsir biex dan iż-żewġ karigi jimtlew se jsir. Il-Prim Ministru tem jgħid li dawn l-argumenti qed iressaqhom b'wiċċu minn quddiem u bil-kredibilità li kiseb fl-aħħar snin għaliex in-nies jafu li x-xogħol kollu li qed isir minn Gvern Laburista qed isir biex ikollna istituzzjonijiet serji illi jaħdmu. In-nies jafu li kull pass li qed nieħdu qed nagħmluh biex ikollna istituzzjonijiet li qed jaħdmu b'indipendenza u b'serjetà u jaħdmu tfisser li jaħdmu b'ġustizzja għax hekk tagħti ċ-ċertezza u l-istabbilità lil pajjiżna. Pajjiż li għandna fiduċja kbira fih. Iva, Sur President, il-politika tagħna bbażata fuq il-fiduċja kbira li nħadnu f'pajjiżna.